Skont id-deputat mexxej Laburista Erik Saġus Saliba min ivvota lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni tal-MPs huwa ċass. Anke dawk li jażlu li ma jivvutawx huma ċassi, dan iddikjaraħu stess permezz ta' kitba fuq il-midja soċjali fejn l-MP Laburista insista li huwa ċass min bil-vot tiegħu eleġġa li 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-kumment pubbliku ġab miegħu barax ta' kummenti u kritika lejn il-Partit Laburista, b'ħafna jgħidu li għadu ma tallem xejn mill-aħħar elezzjoni u għadu qed jara lil kulħadd dubbien. Diversi kienu dawk li kummentaw fuq il-fatt li huma kburin li eleġġew 3 MPs fis-sem il-Partit Nazzjonalista li waħda minnhom hija sansitra President tal-Parlament Ewropew. Imbagħad ma naqsux il-battuti b'nies jgħidu lil Erik Saġus Saliba li aħjar tkun ċass milli ġaħan fil-waqt li oħrajn fakruh kemm waqa' ridikolu meta baqa' bil-qiegħda fil-jum li fih Roberta Mezzola ġiet eletta mill-ġdid fit-tmexxija tal-Parlament. Uħud mill-kummenti insistew illi tajir bħal dan minn MP Malti iġib biss firda. Dan fil-waqt li kien hemm Laburisti stess li ħassew murtati b'dan id-diskors għaliex huma għażlu li ma jivvutawx u d-deputy leader tagħhom issa qed jiddeskrivihom bħala ċassi. Intant jidher li din il-post ta' Erik Saġus Saliba xejn ma niżlet tajjeb mal-klikka ta' Kastilja, tant li n-nies ta' Roberta Bela ħadu waqgħet tabla ħabel kontrih għaliex skont huma għadu bla esperjenza u jaġġel wisq biex jitkellem. Apparti minn hekk huma jinsabu ferm irrabjati għaliex waqt li qed jippruvaw jipproġettaw lil Prim Ministru f'dawn l-aħjar fl-isfond tal-aħħar surveys imbagħad ikollok tajjir bħal dan illi jkompli jbiegħed lill-elettorat.